kienu għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu x'kien il-mexxej Laburista Joseph Muscat wasal quddiem il-grada prinċipali tal-Giovanni Curmi Higher Secondary in-Naxxar. Mijiet ta' studenti jilqgħuh blajta tagħna il-koll. Numru ta' studenti talbu lil Joseph Muscat biex jiffirmalhom pubblikazzjonijiet tal-Partit Laburista għall-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu waqt li oħrajn ħadu ritratt miegħu. Il-mexxej Laburista kien milquh mill-kap tal-iskola Mary Attard u l-amministrazzjoni tal-Giovanni Curmi Higher Secondary. Joseph Muscat żar diversi partijiet tal-iskola fejn flimkien ma' l-amministrazzjoni tal-iskola ġie spjegat lilu l-operat ta' din l-istituzzjoni. Il-Giovanni Curmi Higher Secondary tilqa' feħdana madwar 2000 student u studenta. Iżda l-iżjed li spekka kien l-entużjażmu kbir taż-żgħażagħ sabiex jitkellmu mal-mexxej Laburista dwar dak li għaddejjin minnu. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat tkellem mal-istudenti u fil-librerija anka sabħin iwieġeb numru ta' mistoqsijiet li sarulu mir-rappreżentanta tar-rivista tal-iskola sabiex din tiġi ippubblikata fil-jiem li ġejjin. Il-mexxej Laburista sab ukoll il-ħin sabiex jgħaddi ftit tal-ħin mal-istudenti fil-ġim tal-kulleġġ. Kienet merħba sabiħa u kbira li jingħata lil mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat hawnhekk ġewwa il-Higher Secondary fin-Naxxar. Matul din iż-żjara l-istudenti akkumpanjaw lil mexxej Laburista tul il-kampus kollu fejn ukoll kellhom l-okkażjoni li mhux biss li jitkellmu miegħu u anke jieħdu ritratti miegħu. Aħna fit-tmiem din iż-żjara tkellimna ma' diversi żgħażagħ dwar x'inhuma l-isfidi u anke x'inhuma iħarsu lejn il-futur tagħhom anke mod dak li huwa edukazzjoni. Bħala edukazzjoni fejn ikun hemm iktar opportunitajiet fejn nistgħu mmorru u biex mbagħad sefrattant ikun hemm xogħol għall-aħjar. Min nixtieq li aħna bħala żgħażagħ ikollna futur fejn meta nispiċċaw l-iskola nixtieq li nsib xogħol għalija nagħmel deċiżjoni tajba l-lavorjat niżgħir naħseb għall-familja tiegħi u għall-futur tal-Maltin u għawxin kollha. Kemm ikollna gvern ġdid u hekk u konna bidla fil-edukazzjoni wkoll u aħna fl-aħħar mill-aħħar nkunu soċjetà li jmiss allura għandna bżonn bażi ta' edukazzjoni b'saħħitha. Computer technician niġi għaw biex nġib aktar O-levels u nitla l-MCAST. Li nġib l-A-levels jekk Alla jrid u nidħol l-Università biex nifolja karriera tal-liġi. Jiena biħsibni bħalissa biex nistudja psychology. La jekk ngħaddim l-A-levels nixtieq nidħol l-Università u nidħol fil-course education biex nsir teacher. U inti l-isfidi tiegħek? Istess ħaġa nagħlem sociology bħala student ta' A-level. Biex nibda l-mira tiegħi li nġib l-eżamijiet tal-A-levels intermediate u nidħol l-Università f'Ottubru. Bħala sfidi li naffaċċja għandi l-istipendju ma jservinix. U ma jirdu li ma naqsux l-istipendju ta' verament naqsu direttament imma taffettwana xorta. Naħseb hemm bżonn bidla. Jiena bħala student li għandi vot, naħseb hemm bżonn bidla. Jiena nemmen f'Joseph Muscat għax irrid nara li l-edukazzjoni u s-saħħa f'Malta ikunu tajbin daqs dawk fl-Ewropa. Joseph Muscat huwa l-persuna li jista' jaqqa' dan il-pajjiż. Iġib lil Malta f'pajjiż ta' poplu wieħed. Joseph Muscat jitkellem il-lingwa tagħna. Li Joseph Muscat jien nafdaħ għax iwettaq dak li wieħed. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Inħoss li Joseph Muscat qed jitkellem f'ismu. Jiena nemmen f'Joseph għax Joseph jemmen fija.